Insellmilkom. Il-fatt li l-Pulizija kompli tressaq aktar persuni l-qorti brabta mal-każ tal-omiċidju tal-ġurnalista is-Sinjura Daphne Caruana Galizia ikompli jikkonferma kemm l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna ma straħux fil-ħidma tagħhom għat-tiftix tal-verità u biex issir ġustizzja. Bħala Prim Ministru ninnota l-iżviluppi li seħħew fis-sigħat li għaddew meta żewġ persuni oħra tresqu l-qorti akkużati b'kompliċità f'dan l-omiċidju. Ir-responsabbiltà titlob kawtela fil-kummenti li nagħmel. Hemm il-preżunzjoni tal-innoċenza u l-proċeduri fil-qrati jridu jieħdu l-kors tagħhom. Iżda irrid infakkar li brabta ma' dan il-każ illum hemm akkużati l-allegat mandant tad-delitt, żewġ persuni li huma l-allegati eżekuturi tad-delitt u issa żewġ persuni oħra li allegatament kienu kompliċi bis-seta' seħħ dan id-delitt. Hemm ukoll persuna li nhar it-tlieta kienet ikkundannata għal priġunerija wara li ammettiet l-involviment tagħha f'dan il-każ. Dan ifisser li issa din il-persuna hija obbligata wkoll li tagħti x-xhieda tagħha f'dan il-każ. Il-proċeduri quddiem il-qrati tagħna jridu jieħdu l-kors tagħhom. L-istess l-investigazzjonijiet. Iżda m'hemmx dubju li dak li seħħ din il-ġimgħa juri b'mod ċar li dan hu pajjiż fejn tirrenja s-saltna ta' dritt. Jarralu jekk hemm xi ħadd li jaħseb li f'dan il-pajjiż jista' jgawdi minn xi impunità. Minflok dak li ġara din il-ġimgħa jikkonferma li għandna istituzzjonijiet li huma b'saħħithom fil-ġlieda kontra l-kriminalità. Irrid nerġa' nieħu l-okkażjoni biex inrot ħajr lill-Kummissarju tal-Pulizija u l-iskwadra tiegħu u l-Avukat Ġenerali u l-uffiċċju tagħha tal-ħidma dedikata tagħhom. Lili lill-Gvern tiegħi kull istituzzjoni se ssiba ta' spalla warajha. Fuq kollox nagħtihom kelmti li fina tibqa' rieda tal-azzar li nagħtuhom ir-riżorsi kollha meħtieġa u fuq kollox ambjent seren biex jaħdmu. Il-bogħod mill-kontroversja jew l-intħil politiku. Dan urejtu bil-fatti f'dawn l-aħħar xhur. Meta ma ddejjaq xejn nieħu deċiżjonijiet bla preċedent biex nagħti aktar saħħa u awtonomija lill-istituzzjonijiet. Dan qed narawh jagħti l-frott. Għall-ewwel darba il-Kummissarju tal-Pulizija ġie magħżul wara sejħa pubblika u wara skrutinju pubbliku. Irriformajna b'mod radikali il-metodu ta' ħatra tal-ġudikatura. Għandna llum proċess li huwa għal kollox indipendenti mill-politiku. Irħejt minn idejja setat li ebda Prim Ministru ieħor fl-istorja ta' dan il-pajjiż ma kien lest li jerħi. Implementajna ħafna liġijiet favur governanza tajba. U dan għamilnieh għax verament konvinti mill-importanza ta' dan. Il-gvern li mmexxijin huwa forza favur is-sewwa. It-tama tiegħi hi li dak li seħħ fl-aħħar sigħat ikun pass ieħor lejn il-ġustizzja mal-familja tas-Sinjura Daphne Caruana Galizia u magħha stess. Se nibqa' naħdem biex il-pajjiż jagħlaq din il-ferita darba l dejjem. Il-ġustizzja ma tħarisx lejn uċuħ. Se niżgura li l-ġustizzja ssir mingħajr biża' jew favuri. Għax Malta u pajjiż fejn tirrenja s-saltna ta' dritt. Like I did in my press conference earlier this week, I will conclude with a short statement in English. I would like to once again commend our institutions' efforts in the pursuit of justice and their delivery of effective results. I note the developments that have taken place in the last few hours, where two people were arraigned in court
for their alleged involvement and complicity in the homicide of the late Mrs. Daphne Caruana Galizia. The legal maxim is that everyone is innocent until proven guilty, and due but expeditious process will now need to take its course before our courts of justice, as will the investigations. But, as a matter of fact, today there are the alleged mastermind, which is facing charges in court, and another 4 people charged for their alleged involvement in this homicide. There is also a person who this week was convicted and sentenced to imprisonment following an admission of guilt in this crime. I would like to thank the Malta Police Force and the Commissioner of Police and the Attorney General and her office for their efforts and dedicated work. This is a country where the rule of law truly prevails, where the unprecedented reforms carried out in the last months have strengthened our institutions and made them more effective in the delivery of results. A country where justice is blind. A country where all the authorities will continue to find my government's support to deliver justice without fear or favor. Lodwa tajba, Prim Ministru, li Sellimlek li hemm. Għal Television Malta. Xaqt nistaqsik din il-mistoqsija fil-waqt li nagħmel id-distinzjoni bejn l-eżekuttiv u l-prosekuzzjoni, però dan huwa delitt ta' ċertu prominenza li ġie solvut f'3 snin, 3 snin u nofs. Inti tal-opinjoni li l-Pulizija għandha tiddedika riżorsa bħalma ġiet iddedikata għal dan il-każ għal dawk l-hekk imsejħa cold cases, każijiet li sal-lum l-2021 għadhom mhux solvuta. Grazzi ħafna. Iva, kif nafu sal-biraħ stess persuni tresqu dwar omiċidju ieħor li seħħ fl-2015 illi kieku ma kienx għal ħidma intensiva li saret mill-korp tal-Pulizija u li kieku wkoll ma kienx għal deċiżjoni li ttieħdet mill-kabinett aktar kmieni din il-ġimgħa kien jibqa' mhux solvut. Jien determinat li nara li ssir ġustizzja f'kull każ li seħħ f'dan il-pajjiż fl-aħħar snin. Mhux biss fi snin riċenti imma lilin minn hekk ukoll. U se nibqa' nagħtu r-riżorsi sħaħ illi għandu l-Gvern biex il-Pulizija tibqa' attrezzata biex tibqa' tinvestiga u tressaq quddiem il-ġustizzja kull min kiser il-liġijiet ta' dan il-pajjiż. Good morning, Claire Farrugia from Times of Malta. Do you consider the Daphne Caruana Galizia case now a closed one? Thank you. Grazzi Claire, il-Kummissarju tal-Pulizija l-bieraħ spjega b'mod ċar li l-investigazzjonijiet ma qumiex magħluqin u għaldaqstant naturalment il-pożizzjoni tiegħi li l-ewwel nett bħala Gvern ma jidħolx fl-investigazzjonijiet tal-Pulizija u it-task force li ġiet imwaqfa dwar dan il-każ għandha tibqa' għaddejja bil-ħidma tagħha. Hi, Nicole Mela from Malta Today. As you said, the police commissioner yesterday said that every person involved in the murder of Daphne Caruana Galizia has been arraigned in court. Again, making this distinction between the executive and the judiciary here. Will you demand that further investigation be carried out on the events that happened after the murder so that the full truth can come out in terms of maybe who might have hindered these investigations in the process? Dawk l-investigazzjonijiet jaqgħu fil-mansjoni tal-Korp tal-Pulizija, definittivament jiena bl-ebda mod ma jinsa nindaħal fil-ħidma tal-Korp fit-twettiq ta' investigazzjonijiet li seħħew kemm qabel ġie kommess id-delitt kif ukoll dawk illi setgħu seħħew wara. Lodwa tajba, Prim Ministru Safara Frankalanza minn Newsbook. Il-bieraħ il-Kummissarju tal-Pulizija qal li ma jiżvela xejn miegħek dwar l-investigazzjoni, allura fuq ix tibbaża li m'hemm l-ebda politiċi involuti jew ex-politiċi involuti f'dawn il-każijiet. Grazzi. Din il-ġimgħa kif taf inti il-Kabinett ta' deċiżjoni li biha approva t-talba li saret mis-Sur Vincent Muscat sabiex jingħata il-proklama. Numru ta' ġimgħat ilu l-istess Vincent Muscat kien ressaq talba quddiem il-Kabinett biex jingħata il-proklama u f'dak il-każ ġiet miċħuda. Il-Kummissarju tal-Pulizija flimkien mal-Avukat Ġenerali taw rendikont lill-Kabinett dwar ir-raġunijiet għala fl-ewwel istanza dik it-talba kellha tiġi miċħuda u fit-tieni istanza għala dik it-talba kellha tiġi aċċettata
u naturalment dak li kellhom jgħidu l-Kummissarju tal-Pulizija flimkien mal-Avukat Ġenerali sar fil-kuntest ta' dik it-talba quddiem il-Kabinet sħiħ. Bonġo, Prim Ministru, kien ċwila Net News. Żewġ mistoqsijiet hekk jogħġbok. Mela, l-għonet, kif semmejt anki inti s-Sur Muscat ilu lest li jitkellem mill-2018, kważi 3 snin ilu. Ma tlekx Le, ma s-Sur Muscat ilu mill-2018 lest li jitkellem. Issa, fil-fatt, minnarm ovvjament ma nipreġudikaw l-affarijiet, tista' tgħidilna x'wassal għaliex inbidlet id-deċiżjoni minn ċaħda għall-issaċċettazzjoni għall-Mafra. U t-tieni nett, il-Sur Muscat semma politiku iva jew le? Is-Sur Muscat għamel żewġ talbiet. Fl-ewwel każ li kienu differenti minn xulxin. Fl-ewwel każ il-parir konġunt anzi tal-Avukat Ġenerali flimkien mal-Kummissarju tal-Pulizija kien illi dik it-talba għandha tiġi miċħuda, fit-tieni każ il-parir tal-Kummissarju u tal-Avukat Ġenerali lil kabinet kien li dik it-talba għandha tiġi milquha. Il-Kabinet mexa konformement ma' dak il-parir. Skużi? Is-Sur Vince Muscat ma telax quddiem il-Kabinet. Is-Sur Vince Muscat għamel talba biex jingħata il-proklama dak li kellu xi jgħid. Qalu lill-Pulizija u għadu naturalment issa fi stadju li jrid jgħidu quddiem il-qrati. Però dak li qal il-Kummissarju tal-Pulizija l-bieraħ naħseb li huwa notevoli li wieħed jagħmel referenza għalih u naturalment fejn hemm investigazzjonijiet oħrajn jien nagħti l-appoġġ sħiħ tiegħi kemm lill-Kummissarju tal-Pulizija, kemm lill-Avukat Ġenerali kif ukoll il-qrati tagħna sabiex iwettqu x-xogħol tagħhom kollu. Prim Ministru nsellimlek Stefan Bajada minn One News. Għadek kif qed li tmexxi gvern huwa forza favur is-sewwa. Anke kif qalu l-kollegi tiegħi il-Kummissarju tal-Pulizija l-bieraħ qal li l-Pulizija temmel li għandha l-eżekutur il-mandat anke daw kompliċi fil-qtita ta' Daphne Caruana Galizia dan anke fi spazju ta' 3 snin. X'messaġġ tibgħat int lill-Pulizija ta' Malta li kienu ta' sem importanti biex pajjiżna ta' sew ma jkunx hemm impunità għal ħadd? Dak li seħħ f'dawn l-aħħar sigħat, f'dawn l-aħħar ġranet juri kemm dan il-gvern huwa determinat fit-triq tiegħu illi l-ġustizzja tibqa' tirrenja f'dan il-pajjiż. Ibda mill-każ ta' Daphne Caruana Galizia u imxi għal każijiet l-oħra kollha li seħħew f'dawn l-aħħar snin. U li tajjeb illi ngħidu li kien dan il-gvern li wera riżoluzzjoni sħiħa li jasal għal kxif tas-sewwa u biex kull min kiser il-liġijiet f'dan il-pajjiż jitressaq quddiem il-ġustizzja. Se nibqgħu nagħtu bħala gvern ir-riżorsi kollha tagħna biex il-ġustizzja issir biex tkompli tinkixef il-verità u mbagħad naturalment sabiex dan il-pajjiż ikun jista' jimxi l qudiem. Jiena nemmen li issa bdiet it-triq, verament bdiet it-triq biex issir il-ġustizzja mal-familja ta' Daphne Caruana Galizia magħha stess u biex iva dan il-pajjiż issa ikun jista' jimxi l qudiem tajna prova kemm aħna determinati fil-triq tagħna lejn il-ġustizzja, però nħares ukoll il qudiem li issa dan il-pajjiż ikompli miexi l qudiem. Grazzi.